Eluf oħra f'kumpens li aħna bħala poplu ser ikollna noħorġu wara d-danni li kkawża l-Partit Laburista b'gażin laburista ieħor jinstab illi kien okkupat b'mod li nkisru drittijiet tal-bniedem. Dan kif il-Qorti Kostituzzjonali konfermat sentenza li kienet sabet li l-Partit Laburista ħati li kkawża danni fuq il-proprjetarji ta' dak li kien il-gażin tal-Labor għal aktar minn 70 sena. Bil-qorti issa għal darb'oħra tikkonferma l-ksur ta' drittijiet tal-familja konċernata. Issa ġi stabbilit ukoll li l-Partit Laburista kien iħallas il-kirja miżera ta' 109 euro fis-sena għal użu ta' proprjetà fil-qalba tal-isla. Il-kawża kienet tikkonċerna il-proprjetajiet li jinsabu fi triq il-Vitorja u fi triq San Ġiljan fl-Isla, li ma' kawża sabet ukoll li kienu saru tibdiliet strutturali biex il-proprjetajiet jinaqdu fl-imkien mingħajr però il-kunsens tas-sidin. Wara li qiset kollox, il-qorti tal-appell saħqet li l-ewwel qorti kienet stabbilixxiet kumpens inqas minn dak li kien jixraq lill-proprjetarji li nkisrulhom id-drittijiet tagħhom u għalhekk il-qorti ddeċidiet li l-ammont ta' ftit aktar minn 150,000 euro f'kumpens ser ikun qed jiżdied għal 209,000 euro. Flus li ser joħorġu kollha mit-taxxi tal-Maltin u l-Awċin. Din iċ-ċifra kompli wkoll iżżid mal-ammont ta' flus li qabeż il-1,000,000 euro f'kumpensi li l-Gvern Malti qed ikollu joħroġ wara abbuż li sar mill-Labor matul is-snin. Bil-istisħaħ ta' sidien li ġew ikkumpensati eluf kbar ta' euro wara li l-Labor qed jibqa' jinstab ħati illi kiser id-drittijiet tagħhom. Kumpens li ser jiġi mogħti mill-Gvern Malti minħabba inġustizzja mill-Partit fil-Gvern illi ra l-interessi partiġani tiegħu u mhux l-interess pubbliku. Dan ġara wkoll fil-każ ta' bosta gażini tal-Labor bil-qorti ta' kumpens ta' flejjes kbar lil proprjetarji tal-gażini laburisti f'Birzebbuġa, f'Santa Venera, Ħal-Qormi, Ħallija, f'Tal-Pjetà u anki l-Belt Valletta fost l-oħrajn. Bit-total ta' kumpensi li issa ħareġ mill-but ta' dawk li jħallsu t-taxxi jaqbessew il-1,800,000 euro.